It-19 ta' Marzu, jum il-festa ta' San Giuseppe, l-aktar jum mistenni tas-sena għal Giuseppini Rabtin. Iżda dan il-jum dis-sena inbidel f'wieħed ta' diqa u qsim il-qalb. It-toroq li s-soltu jkunu miżawda bil-ferħ tar-Rabtin briju daq tal-banda din is-sena kien imneżza minn dan kollu mill-armar tal-pavaljuni, lidna u bandalori. Għall-Arċi Konfraternità ta' San Giuseppe tar-Rabat li din is-sena kienet tħejji festa speċjali, żgur li dan kollu ġie fuqhom b'mod tassew mhux mistenni. Peress li dis-sena qed niċċelebraw il-150 sena tal-patroċinju ta' San Giuseppe. Għandna programmat li f'Settembru nagħlqu l-ċelebrazzjonijiet. Jekk kollox jgħaddi wiċċ il-ġid sa dak iż-żmien, għandhom nejn il-festa flok forsi f'ġurnata kif kien ipprogrammat, inkabruha daqsxejn iżjed u ħalli niċċelebraw bil-kbir kif jixraq lil San Giuseppe. Id-dilettanti ħasbu wkoll biex jinħaraq in-nar li kien tħejja biex wara kollox ma jinħoloqx periklu li l-kamra tan-nar ikollha ammont sostanzjali ta' nar maħdum u mhux maħruq. 8 ta' Diċembru ftaħna l-festa anke bħala għaqda tan-nar nħaraq salud, ġifieri kellna l-ewwel ta' Marzu. Ħriġna San Giuseppe dawra mar-Rabat, ġifieri bdejna naqsu bil-mod il-mod u ħannaqsu daqsxejn iktar mill-lowd li hemm għax dis-sena hija l-150 sena kien preparat li xi ħaġa speċjali. Hemm ċertu nar jista' jinżamm għal Settembru li ġej jekk il-bambini jgħaddi kollox biċċ il-ġid, fil-każ inħalluh għall-festa li ġejja bħallhom sena ngawduh bħallhom sena. L-imxija tal-COVID-19 tista' tgħid affettwat il-ħajja ta' kuljum saħansitra tradizzjonijiet Maltin fosthom il-festi. Din is-sena l-Knisja tiċċelebra il-150 sena mid-dikjarazzjoni ta' San Giuseppe bħala patrun tal-Knisja Universali. Nhar il-festa kien hemm ukoll qudiesa mill-Monsinjura Arċisqof Charles J. Scicluna mis-Santwarju Nazzjonali ta' San Giuseppe inkurunat fejn fost l-oħrajn kien hemm il-preżenza tal-Patrijiet Franġiskani.